ħafna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub ħenna lina u f'jismek eħlisna il-sarat li ġarrabna fid-dnub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Sophie Krauser. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa li permezz tagħhom aħna induqu tassew il-ħniena u l-imħabba ta' Alla lejna. Int li ġejt fostna biex turina l-imħabba tal-Missier, mulej ħniena. Int li terfa fuq spallejk il-fragilità tal-umanità, Kristu ħniena. Int ta' qalb ħelwa u umli, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Reġġana lura lejk u Alla Salvatur tagħna u saħħaħ li rruħna bit-talim għaddejs tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għalt li l-ġema kollha ta' Wlied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien, il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tidgħux kliem bieħor, la tqarqux b'xulxin, la taħilfux bismi fil-gideb, lanqas ma għandek iż-żeblaħ lill-isem Alla tiegħek. Jiena il-mulej. La taħqarx lill-għajrek u lanqas tisirqu. Il-ħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħitx li trux u la tqiegħedx fi xkil quddiem l-agħma, imma tibża minn Alla tiegħek. Jiena l-mulej. La tawwiċ fil-ħaq li tagħmel. La tħares lejn wiċċ il-fqir. Lanqas ma tweġġaħ lil kbira l-wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmux ix-xerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demmajrek. Jiena l-mulej. La tbejjitx lil ħub f'qalbek, imma lill-għajrek wissieħ u erġa' wissieħ, bit ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la tżommx f'qalbek għallu li tniesek, imma ħobb lill-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja, ngħidu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx, ngħidu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn, ngħidu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u
u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msebqa għal kollox ngħidu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu milquha quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi. Mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi ngħidu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Nqumu għall-Evanġelju. Kif lilek Kristu. Issa u żmien it-tajjeb. Issa u jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal maraj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti u jgħidulu: mulej, meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek jew bil-għaġġ u sqejniek? Meta rajniek barrani u lqajniek jew eri u libbisniek? Meta rajniek marit jew fil-ħabs u ġejna inżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid lil dawk ukoll ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutejn fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont eri u bil-għaġġ u ma sqejtunix, ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh u jgħidulu: mulej, meta rajniek bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-dbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Kif qedtilkom matul dan ir-Randan qed nagħtu ħarsa ftit aktar mis-soltu dwar il-kliem tas-salm, jew aħjar is-salm responsorjali, għaliex is-salm responsorjali jiġbor fi ftit kliem il-messaġġ kollu tal-liturġija tal-kelma tal-ġurnata. Kif kien iħobb jgħid anke San Ġwan Griżostmu lill-insara, kien jgħidilhom: il-Knisja tatina bastun, mhux biex issawwatna bih, imma biex fuqu nistrieħu waqt il-mixja tagħna. U kien jkompli jgħid u jistqal li l-bastun li l-Knisja tatina biex aħna nsibu l-mistrieħ tagħna huma l-kelmiet tas-salm li aħna nirrepetu. U x'irrepetejna llum? X'se nieħdu magħna dalgħodu? X'in noħorġu minn dak il-bieb tal-Knisja l barra? X'se tkun it-talba tiegħi?
U t-talba tiegħi għandha tkun dawn il-kelmiet tas-salm. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ejjew nirrepetuha, ejjew nżommuha f'qalbna matul din il-ġurnata. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja, x'ifisser? Għax il-kelma tal-Alla hija xi kelma li tagħmel il-maġiji? Le eżies. Il-kelma tal-Alla issir spirtu u ħajja fina jekk aħna dik il-kelma nilqgħuha. U llum huwa ċaru tont kemm fl-ewwel qari infatti kif ukoll il-Vanġelu Ġesu jagħtina kelma li bija aħna nkunu ħenjin minn fuq din l-art. Kif rajna fl-ewwel qari il-kmand li jagħti il-kelma li jagħti Alla lil Mosè u jgħid il-poplu tiegħu kif għandu jgħix la tisraqx, la tikdibx, jagħtih din il-kelma. Għax meta inti din il-kelma tal-Alla tilqaħħa, inti ssib il-ħajja. U l-istess il-Vanġelu. Il-Vanġelu tal-lum Ġesu jirina x'inhi il-ġenna. Il-ġenna tibda mill-art. Meta jiena u int narfu nħobbu u ngħinu lil xulxin. Għax meta aħna ngħinu lil xulxin qegħdin nuru l-imħabba tagħna lill-Alla. Kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont eri u libbistuni, kont marit ġejtu żuruni, kont barrani u ilqajtuni. Iva mulej, aħna rridu tassew li f'dan il-randan il-kelma tiegħek fina tkun għalina tassew spirtu u ħajja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ilqa nitolbuk għalhekk dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu flimkien u ngħidulu saħħaħna fil-kelma tiegħek mulej. Saħħaħna fil-kelma tiegħek mulej. Nitolbu għas-saċerdoti, partikolarment dawk li f'dawn iż-żminijiet tar-randan qegħdin iħejju ruħhom biex iwaslulna l-kelma tiegħek. Għatihom id-dawl tal-Ispirtu tiegħek biex kelmtek issib post fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu saħħaħna mulej bil-kelma tiegħek. Mulej il-kelma tiegħek hija kelma ta' maħfra, ta' sliem, ta' paċi. Għati l-qawwa is-setanin tal-art sabiex jaħdmu verament tassew ħalli sseħħ il-paċi fl-Ukranja. Nitolbu. Għalina mulej biex dan ir-randan l-Ispirtu Qaddis tiegħek imexxina u jirattab il-qalbna biex il-kelma tiegħek li tinżera fina tħalli l-frott. Nitolbu. Jitolbuk mulej biex il-miġja tal-Papa Franġisku fostna tenna nikbru fil-ħabba tagħna lejk u lejn xulxin, partikolarment lejn kull barrani li jfittex il-ken f'pajjiżna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż Tommok Marija nitolbuk mulej dbierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ħenna lina mulej u liedek, għamel li aħna niftħu qalbna għalik, ħatkun għalina il-kelma tiegħek spirtu u ħajja, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
lina mulej, henna lina. Henna lina mulej, henna lina. Nek mulej nollu lub na ismana, għalix fiki tamajna finnike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midlubit tal-monti, nidolbu trotti l-mafra għal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u taqlalna il-maħfra u l-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti bis-saħħa ta' wliedek u għad ġdejt u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għal missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu ħalli s-saltna ta' Alla, li hija saltna ta' paċi, saltna ta' maħfra, tiġi tassew fostna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun trident kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejk il-muħna l-ruħi tkun ġisem ta' Kristi ħares. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi milikitha għal dnubieti wisħefni. Ħenna li, ja ħenna lina, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis-tfal kieku ma konċ tiegħi tissir. Ħenna li, ja ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid,
izdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit Lilek għajn talena kolla sita kollox jinwarrab biex jahasra jisilfruha flok tjubitek jinġarrab Henna lija, o Ġesu, zgur għat manżid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Alla tijie jinsammartek, Al-kwis kif rama salib Waqt li inti ħajti sommi F'qalbek bozzat ħabib Henna lija, o Ġesu Skur qatt ma nżid izdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit ħatkun it-talba tagħna llum. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ngħidu flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Nitolbu. Għamil mulej li din it-qarbina imqazza tkun għalina ta' għajnuna u ta' salvazzjoni kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan tagħna ikun sħiħ. Bi Kristus jedna kejjew nkomplu nitolbu għal paċi u għalhekk ngħidu flimkien dawn it-tliet avamarijiet. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierek di fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna Tapinu, ometana l-Maltin, għafdarek ġenana, għaxin tilqana. Madonna Tapinu, u d-dimek herqana, ġenana nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.